kemm jinħaj jgħid il-mulej il-mew tal-midne jiena marriċ iżda joġobni li ħerġaluna li triq ħażina u jibda jgħix. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom ilkoll. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ Luċjo u Teresa Ħaber. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal din il-laqa mal-mulej. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla, inti tħobb is-safa u troddulna mill-ġid jekk nitilfuh. Mexxi lejk il-qlub tagħna u ħeġġiġna bl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex inkunu qawwija fil-fidi u ħabbrieka fl-għemil it-tajjeb. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarem il-ktib tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej, misħut il-bniedem li jittama fil-bnedmin, li jfittex il-qawwa tiegħu fil-ġisem u titbiet qalbu mill-mulej. Ikun bħal siġra tal-arar fix-xari li ma tara ebda ġid ġej, li tammar fart tikwi fid-deżert, art mielħa fejn ħadd ma jammar. Imbierek il-bniedem li jittama fil-mulej u l-fiduċja tiegħu fil-mulej. Ikun bħal siġra ħdejn l-ilma imħawla beru xenxla lejn il-wied. Ma tibżax meta tiġi sħana, il-weraq tagħha jibqa' jħaddar. Fis-sena tan-nixfa ma tinketx u ma tgħedix milli tagħmel il-frott. Fuq kollox qalb il-bniedem kollha għerq u mħassra, min jifhimha? Jinu il-mulej li nifli il-qalb u narber il-ġewwini biex nagħti l-kull wieħed skont imġibtu, skont ma jkun jistħoq emilu. Il-kelma tal-mulej. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Ħini il-bniedem li ma jimxix fuq il-pariri tal-ħżina, li ma jaqafx fit-triq il-ħatjin, li ma joqgħodx fil-laqat taż-żebblieħa, imma fil-liġi tal-mulej ilha għaxqa tiegħu, lejlu nar jaħseb fil-liġi tiegħu. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. U bħal siġra mħawla ħdejn nix-xijat tal-ilma li tagħmel il-frott fi żmienha u l-weraq tagħha ma jitbielx u jirnexxi f'kull ma jagħmel. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Mhux hekk il-ħżina mhux hekk, iżda huma bħal tibna li tittajjar mar-riħ. Għax triq it-tajbin il-mulej jafa, imma triq il-ħżina tintemm fix-xejn. Ħini l-bniedem. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Ħenjin dawk li jisimgħu il-kelma b'qalb tajba u sinċira u jagħmlu l-frott billi jżommu sħiħ. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San-Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lill-Fariżej:
Kien hemm raġel għani jilbes il-porpra u għażel mill-lifjen. Il-għena tiegħu kien li kuljum jagħmel ikla mill-aħjar. U wieħed fqir jismu Lażru li kellu ġismu ġerħa waħda kien imur jinxteħed ħdejn il-bieb ta' daru bix-xewqa li jixba' b'dak li jaqa' mill-mejda tal-għani. Sal-klieb kienu jmorru jilgħalqu il-ġrieħi tiegħu. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Imbagħad miet ukoll l-għani u difnuh. Dan kif sab ruħu fi dbatijiet ħorox fart il-mwiet, refa' ħarstu u mill-bogħod lemaħ lill-Abram b'Lażru fi ħdanu. U wolla leħnu u qallu: Missier Abram, ikollok ħniena minni. U ibgħat lil Lażru billi jbill tarf sebgħu fl-ilma ħajtaffi n-nixfa li għandi fil-sieni għax qiegħed ninħaraq wisq b'dan in-nar. Qallu Abram: Ibni, ftakar li jittajjeb tiegħek irċivejtu f'ħajtek, hekk ukoll Lażru il-ħażen irċiveh f'ħajtu. Imma issa huwa hawnhekk qiegħed jitfarraġ waqt li int qiegħed tbati. Barra minn dan, hemm vojt bla qies bejnkom u bejna, biex min ikun irid jaqsam minn hawn għal għandkom ma jkunx jista' u anqas ma jgħaddu minn hemm għal għandna. Qallu il-għani: Mela nitolbok missier, ibatu f'dar missieri għax għandi 5 aħwa ħalli jagħmlilhom twissija kif imiss li ma jmorrux huma wkoll jiġu f'dan il-post ta' dbatijiet ħorox. Qallu Abram: Għandhom lil Mosè u lil profeti jisimgħu lilhom. Qallu dak: Le missier Abram, imma jekk imur għandhom xi ħadd mill-imwiet jindmu. Iżda wieġbu Abram: Jekk ma jisimgħux lil Mosè u l-profeti, anqas jekk iqum xi ħadd mill-imwiet ma jemmnu. Il-kelma tal-mulej. It-talba tagħna f'dan il-ħames tat-tieni ġimgħa tar-Randan hija t-talba kif qegħdin ngħidu tas-Salm. U llum il-mulej qegħdnilu stqarrija li tajjeb li ma tkunx stqarrija frott fommi, il-fomm, imma tkun stqarrija li ħirġa frott l-esperjenza tiegħi miegħu. Ħieni il-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Il-Vanġelu tal-lum propju ipoġġilna quddiem għajnejna iż-żewġ persuni, Lażru il-għani u l-fqir. Il-fqir minnu? Il-fqir huwa dak mhux tant li jonqsuh l-affarijiet, imma huwa dak li jpoġġi l-fiduċja tiegħu mhux fih innifsu jew f'dak li għandu, imma falla f'ħadd ieħor. Ġara li l-fqir miet u l-anġli ħaduh fi ħdan Abram. Ikompli jgħidilna Luqa: Lażru olla leħnu u qallu, ħares il-fuq mill-bogħod u lemaħ b'Lażru fi ħdanu. Dan il-għani jilmaħ il-dan il-fqajjer fqir li jismu Lażru fi ħdan Abram. Interessanti kif Luqa jagħtina l-isem tal-fqir u ma jagħtinix l-isem tal-għani.
ħafna drabi aħna nagħmlu l-kontra. Ħafna drabi aħna nafu bl-isem ta' nies sinjuri, ta' nies li għandhom il-poter, ta' nies li jikmandaw, li jmexxu, imma l-isem tal-fqir, tal-batut ma nafuħx. Qudiem Alla mhux hekk iżjed. Il-fqir diġà minn din id-dinja huwa fih dan Abraham, fih dan Alla, imgeżwer fl-imħabba tiegħu. U għalhekk il-fqir huwa fih dan Alla għax hu ipoġġi it-tama tiegħu, iqiegħed it-tama tiegħu mhux fih innifsu jew f'dak li għandu imma f'Alla. Ejjew nitolbuh il-mulej li lilna wkoll jagħtina din l-umiltà li niftaqru u npoġġu it-tama tagħna fih. Għax min ipoġġi t-tama fih jintebaħ minn ħaġa waħda. Jintebaħ li huwa imħaddan mid-dirgħajn kollha ħnina ta' Alla. Ejjew nitolbuh il-mulej biex aħna wkoll narfu niftħu qalbna għal xulxin u npoġġu it-tama tagħna fih. Nitolbuk mulej biex il-Knisja tkompli tħaddem kull attività li għandha biex tiġbor madwara il-morda, il-foqra u l-imdawri u l-imwarbin. Nitolbu għal tant organizzazzjonijiet li jaħdmu b'mod volontarju biex jgħinu lil dawn ħutna li ħafna drabi s-soċjetà twarrabhom u isimhom ma jeżistejx. Nitolbuk mulej biex il-vjaġġ tal-Papa fostna idewwaqna aktar l-imħabba tiegħek lejna u ħeġġiġna u jqawwi qlubna biex aħna narfu naqraw il-preżenza ta' Kristu fl-imwarrab, fil-batut, fil-barrani. Nitolbuk mulej biex minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija tkompli tbierek u tqaddis il-familji tagħna. Għati l-għajnuna tiegħek meħtieġa lil morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbuk mulej għalina l-koll biex aħna nitalmu nafdaw biss u nibnu ħajjitna mhux fuq dak li għandna imma fuq il-kelma tiegħek għaliex kelmtek hija spirtu u ħajja. Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. Ilqa' missier ħanin dawn it-talbiet li ressaqnielek, int li taf tifli l-moħħ u l-qalb ta' kull wieħed u waħda minna. Għenna tassew inħossu l-imħabba tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ma jien xejn mulej għax mitrab jien tnissilt, imma inti tħobni u għalija intmit. Tati salib nistabis jien nistħar tiegħek jien kolbi kemm jien. Kud li bidejja nitħolbok misli din qalbi, din ħobbok imla din ħajti mulejja tiegħek jien. Kolni kelli
nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Bis-sagrifiċċju li sejrin nofrulek, qaddes mulej l-emil tagħna ta' qima biex dak li qegħdin nistqarru bit-taħriġ tagħna tat-tieba f'dan ir-randan iħalli l-frott ukoll fir-ruħ tagħna bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom, nerfgħu qlubna il fuq, niżżuħaj mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew missier qaddis, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Int ritna inroddulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb, ħalli jekk aħna midinbin, inrażnu fina drawwiet ħżina u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja blaqat tal-anġli, aħna nfaħru l-kobor tiegħek u bleħen wieħed intennulek. Għaddejs, għaddejs, għaddejs. Mulej Alla tal-eżerċiti, ismewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-oli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdejt li jibqa' l dejjem. Id-dem li jixxirrita għalikom għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra li xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek għalla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna
bħalma nafru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna li tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dunubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi id-dunubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Għat 40 passoltu nitelaw fil-lira waħda. Neżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt raseg bumileta, min dawk stess soffrejt, ila tutant ħabbejthom, fuqek stess nubit irfajt, meta mitu irixu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulħej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek ħajt biex li l-ħist, leħni nolli lejk, Ġesu irrit il-qimek. Eżajt bil-ġmil u l-majesta, baxxejt raseg bumileta, min daw stess soffrejt, iħlaqtu tant ħabbejthom, fuqek stess dubit irfajt, meta mitu irxu xtajt, jivassal tanin, fuq l-art fis-sema. Min qalbi rrit il-qimek u mulej, bimħabti rrit il-qimek u feddej, għal dejjem ta' dejjem, nibqa' nħobbok, u għalija mittint waħdek bis, ħajtek tajt biex li l-ħist, leħni nolli lejk, Ġesu irrit il-qimek.
nitolbu. U Alla, għamel li dan is-sagrifiċċju li joffrejnilek jibqa' jaħdem fina bil-ħidma qaddisa tiegħu u li nwettquh bl-għemejjel tajba tagħna bi Kristus Jiedna. Ħini l-bniedem li qiegħed fil-mulej it-tama tiegħu. Jew nitolbu lill-Verġni Marija ħallitilna biex aħna npoġġu t-tama tagħna biss fil-mulej. U għalhekk ngħidu flimkien: Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. Iqfa kienet imbikkiħa, l-om ħdejn bina fid-batiħa, fuq salibi bidenen. Ta' din l-om il-qalb maqsuma, f'dak li mrar blu ġieħ mitmuha, nifed sejf il-min.